F'Malta nstabu 5 vittmi ta' delitti mgeżra jew mitfuqa f'boros tal-plastik, bl-aktar wieħed riċenti ikun dak f'Santa Luċija jiem ilu. Il-vittma nstab imgeżwer f'boros suwed wara li l-ġirien irrapportaw riħa tinten ħirġa mill-appartament fejn nstab il-katavru, kif ukoll li kienu ma jaraw lil min kien jgħix fl-appartament għal numru ta' jiem. Dan il-katavru għadu ma ġiex identifikat. One News tkellem ma' riċerkatur tal-kriminalità Eddie Attard li spjega li waħda mir-raġunijiet li ġisem jiġi mgeżwer jew mitfuq fil-plastik biex dan ikun jista' jinġar u ma jħallix traċċi. Kenna każijiet f'Malta fejn tużaw il-boros tal-plastik minħabba l-fatt li il-katavru tqatta biċċiet allura biex jinġar u ma joħroġ ebda likwidu jintużaw il-boros tal-plastik. Ma' One News Eddie Attard spjega każijiet oħra ta' persuni oħra li nqatlu u tgeżru fil-boros. Per eżempju, kellna każ fil-Belt fl-1991 tqatta l-katavru u ntefa' biċċa l-baħar u biċċa f'partit oħra fejn qed jinbena l-bini. Daka hemmhekk biex wieħed jeħles minn katavru imqatta biċċiet għaliex mhux faċli li teħles minnu sħiħ. U mbagħad kellna każ ieħor imur lura wkoll għall-1982 fejn nqatlet persuna u eventwalment il-katavru tagħha instab boros ta' plastik imqatta biċċiet f'bir fil-buskett u kien instab xi 3 snin wara. Apparti milli biex jinġar, katavru jista' jitgeżwer fil-plastik biex jieħu aktar ħin biex jiddekomponi. Il-fażijiet tal-katavru jgħaddu minn 4 stadji. L-ewwel jibdel il-kulur, u mbagħad temperatura tal-ġisem tibda tonqos, u mbagħad il-katavru jibbies, u mbagħad il-katavru jibda jinten. Allura jekk jitgeżwer fil-plastik, ir-riħa sa tonqos. Eddie Attard temmi fisser kif l-użu tal-plastik ma jagħmilx iktar diffiċli sabiex issir awtopsja u tiġi identifikata il-kawża tal-mewt tal-persuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.